7 persuni oħra fiequ mill-imxija tal-coronavirus biex bekk in-numru ta' persuni mfejqa tela għal 443. Għalet dan il-professur Charmaine Gauci f'aġġornament ieħor tal-aħbarijiet relatati mal-COVID-19 f'pajjiżna. Bekk numru ta' każijiet attivi bħalissa f'Malta huwa biss ta' 73. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika rrimarkat ukoll in-numru ta' testijiet li saru fl-aħħar 24 siegħa huwa wieħed rekord hekk kif ilaħħaq l-1321. Fil-fatt sa issa f'pajjiżna b'kollox saru 45,967 test. Il-professur Gauci spjegat li minn fost dan in-numru rekord ta' testijiet li saru fl-aħħar 24 siegħa ġew ikkonfermati 14 il-każ ġdid biex bekk in-numru ta' każijiet ta' COVID-19 li kellha Malta mindu faqqet il-pandemija jilaħqu l-522. Fost il-każijiet ġodda l-professur Gauci spjegat li kien hemm raġel Malti ta' 58 sena li jaħdem fl-isptar St. Vincent's de Paul u li wera sintomi fit-12 ta' Mejju. Każ ieħor huwa ta' Sudanis ta' 23 sena li kien rikoverat fl-isptar Keringrek huwa ma wera l-ebda sintomi. Dan il-pazjent ma kellux l-ebda sintomi li huma relatati mal-COVID u allura dan ġie maqbud permezz tat-testing li propju aħna minna. U allura bħalissa qegħdin ukoll nagħmlu testing ukoll fuq dawk il-komplement tal-pazjenti fl-istess sala u anke fuq l-istaff. It-tielet każ huwa ta' Malti ta' 84 sena li wkoll ma wera l-ebda sintomi meta nstab pożittiv għal dan il-virus huwa kien rikoverat fl-isptar Keringrek u bekk qed isiru testijiet neċessarji kollha hemmhekk ukoll. Żewġ irġiel Maltin ta' 28 u 38 sena rispettivament u żewġ nisa Maltin ta' 49 u 37 sena wkoll ittestjaw fil-pożittiv wara li kienu f'kuntatt ma' persuni li diġà laqtu l-virus. Is-7 każijiet l-oħra huma kollha każijiet li kienu kuntatti fil-komunità. Dawn huma Taljan ta' 44 sena, 4 irġiel Maltin ta' 54 sena, 33 sena, 27 u 31 sena rispettivament, mara mill-Maċedonja ta' 27 sena u Maltija ta' 32 sena. Fid-dawl ta' dawn il-każijiet fil-komunità, il-professur Gauci saħqet dwar l-importanza li kulħadd isegwi l-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Nafu li għandna każijiet li qegħdin fil-komunità, allura importanti li aħna nkomplu nagħmlu l-monitoraġġ tagħna u anke importanti li aħna dejjem inżommu dawk ir-regoli ta' social distancing u li aħna ma nkunux f'gruppi ma' xulxin ħalli jekk kemm jista' jkun aħna nibqgħu nżommu sitwazzjoni stabbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.